Le mhux vera li inqas ma tikol iktar aħjar. Ġismek għandu bżonn biżejjed ikel biex inti tasal. Immaġina inti sejjer vjaġġ u fil-fatt il-proċess biex inti titlef ix-xaħam u biex tittonja huwa vjaġġ, mhuwiex sprint, mhux ejja ħammor u ħalli fit 3 ijiem inġib ġisem bomba, insa, okej? Mela inqas ma tikol mhuwiex iktar aħjar. Għandek bżonn biżejjed ikel biex jgħinek tasal. U fuq dak il-pari dejjem tkellem ma' nutritionist jew dietitian, importanti. Number 1. Li mhux vera illi hawn xi pilloli illi waħedhom jistgħu itelfulek ix-xaħam, jittonjaw, joħorġulek lebs, insa. Impossibbli wkoll. Jekk ikun prodott ġenwin, ħanerġa' nagħmel jekk ikun prodott ġenwin, jista' jkun iċ-ċirasa fuq il-kejk, tajjeb, imma l-kejk mhix x'inhu magħmul. Il-kejk magħmul minn exercise intensiv u sura ta' nies u minn dieta illi tkun personalizzata għalik. Issa l-kelma dieta għaddejjaqni ħafna jien. Ma ħafna minnkom naf illi qiskom l-iktar kelma li tużaw. Jiena ħobb insejħilha pjanta ikel. Jiena x'se nikol x'mhux se nikol. Mela le mhux vera illi hawn kwalunkwe pillola, kwalunkwe kafe, kwalunkwe ħaġa illi waħdu ħajjejnek jekk inti m'għandekx il-bażi soda. Insa dik ukoll. Number 3, le mhux vera iktar ma tagħmel sit-ups u iktar ma tagħmel crunches inti ħad iċċat jażaqek u toħroġ xi żaq sabiħa. Insa. Il-ġisem irid illi jaħdem kollu, speċjalment l-iktar muscles kbar illi għandna, bħal pereżempju s-saqajn, illi dawn iktar ma nħadmuhom, iktar ġisimna ħajuża kaloriji, għax biex iħaddimhom peress li huma muscles kbar, irid juża ħafna enerġija, mela ħafna kaloriji, u jekk intom tkunu anke qed tiklu kif suppost, ġisimkom ma jsibx biżejjed forsi ikel minn fejn u jista' jagħmel dak l-exercise allura ħajdura x-xaħam. Ħajsib dak ix-xaħam u juża dak ix-xaħam żejjed illi għandkom għall-enerġija. Mela, mhux kemm nagħmel crunches u kemm nagħmel sit-ups illi jgħod biex noħroġ zaq sabiħa, imma kemm inħaddem ġismi kollu. Mela, gidba number 3, illi jekk tagħmel ħafna crunches u ħafna sit-ups ħajoħroġ xi six-pack sabiħ mingħajr ma tagħmel pjanta ikel, eċetera. Issa, thankfully għandna tliet affarijiet illi jekk nibdew minn issa stess, ħanibdew naraw riżultati anke jekk il-bombin irid inkunu ġabdejna naraw xi ftit bidliet sas-sajf. Number 1, ħassar minn ma zokkor. Għajdlu ħabib tiegħi, konna ħbieb. Immorru t-tiġijiet u kellna l-Easter u kellna l-miliet, ħadd pjaċir b'dak in-naqra ħelu. Immissa li ġej is-sajf jiena naf li inti l-akbar għadu tiegħi. Għaliex? Għax darba kien hemm wieħed grasso jgħid illi meta aktar ma jiklu zokkor, tajjeb, iktar aħna ħajkollna ċans illi nkabru l-waste. U nkabru l-waste bix-xaħam. Mela, number 1 solution hija aqta' zokkor. Number 2 hija, kif tkellimna, illi rridu niklu ikel biżejjed, u dak ikel biżejjed mhux kwalunkwe, imma għażel dak li jgħidulu whole foods. L-aħjar ikel huwa l-aktar ikel illi m'għandux ingredjenti, jiġifieri. Għal-mod tal-kelma jekk nitkellmu fuq tuffiħa, x'inhu l-ingredjent li fiha tuffiħa? Ingredjent wieħed, it-tuffiħa minnha nifisha. Jekk nitkellmu fuq il-broccoli, biex iġru magħmul il-broccoli. Il-broccoli biss. Imma qbad kwalunkwe pakkett minn daw li jkollna proċessati. U fuq wara jgħidlek dak l-ingredjent, dak li ieħor. Iktar m'hemm ingredjenti, inqas hemm ċans li jkun tajjeb għal saħħtek. U jekk mhux tajjeb għal saħħtek, via u va, mhux se jgħinek wisq għal fat loss laqqas ta' ġifieri mhux billi jkun 0 calories u 0 fats u 0 sugars, għax ixini ġismek biex ikun tajjeb u b'saħħtu. Irrid ikun naturalment qed jikol ikel whole food, ikel bnin. Mela inqas ma hemm ingredjenti f'dak li kelli qed ikol, iktar aħjar. Soluzzjoni number 3, għamel exercises intensivi. Jiena ħan nissuġġerilek nofsija sura ta' nies, imma dik il-nofsija ħad tagħmilha tal-inqas ta' 3 darbit kuljum. L-aħjar tagħmilha f'ambjent ta' grupp, fejn hemm sħabek li qed jagħmlulek il-kuraġġ, fejn tiltaqa' ma' nies ġodda forsi inti mbagħad biżmien bdejt tagħmel kuraġġ lil ħadd ieħor. Ħajkun hemm coach illi mhux biss ħajajdlek jew ħadajdlek x'exercises se tagħmel imma kif tagħmilhom. Ħajinkoraġġuk biex tagħmilhom aħjar u ħajimbuttawk kull meta inti għandek bżonn dik il-puxxjatura jew dik in-naqra ġbik tal-widnej. Tajjeb, m'hemm bżonn ta' militar u affarijiet hekk. Aħna li rridu nagħmlu hija xi ħaġa li ħanieħdu gost nagħmluha u li ħanibqgħu nagħmluha tul ta' żmien. Inkella mhux ħatatejna riżultati. Mela soluzzjoni numru 3, għamel nofsija exercise tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa, idealment f'komunità. Jekk nista' ngħinek xi ħaġa kmandani, niltaqgħu.